Grazzi ħafna fl-aħħar nexxilna. Fl-aħħar għajna. Niltaqgħu ktieb li tlabt snin naqra miegħek huwa ta' John Baldacchino u Kenneth Wain, pubblikazzjoni li jisima Democracy Without Confession. Dom ħafna nipprova etlek. Etlek dom nipprova nifhem. Xi tfisser għalik dat titlu? Immaġinarju politiku, jiena li għall-politika fi kliem sempliċi issa sewwa, anke minħabba l-limiti tal-ħin, huwa il-politika ġifieri li nara l-poter fejn sejjer.